F'kollegament fuq One Radio waqt il-programm Paper Scan, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-proċess ta' tiġdid fil-Partit Laburista biex ikun dejjem verżjoni aħjar tiegħu innifsu. Tal-Partit Laburista dej minn dak li nemmen huwa wieħed mill-akbar proċessi ta' tiġdid fl-istorja tiegħu waqt li qegħdin fil-gvern. Ma ħassejna ħtieġa illi nagħmluha biex nibqgħu dejjem aktar appellabbli għal firxa sħiħa tas-soċjetà tagħna li nibqgħu moviment dejjem iktar miftuħ. Jiena x'nemmen jiena li s-suċċess ta' kull partit politiku jiġi biss minn kemm inti jirnexxielek tkun miftuħ bil-policies tiegħek għal firxa sħiħa tas-soċjetà. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar ġimgħa ta' sensazzjonaliżmu min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk qal kif fil-fatt l istituzzjoni tal-pajjiż il-qorti ħadet ukoll id-deċiżjoni li tipproteġi l-proċess ġudizzjarju mill-attakki perikolużi fuq l-integrità tal-proċess li jagħmlu nies tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru semma kif dan il-Gvern fl-aħħar 4 snin żied strutturi ġodda għal iktar skrutinju. Eżempju ta' dan huwa meta Gvern Laburista ħoloq sistema ġdida b'4 maġistrati responsabbli speċifikament fuq inkjesti maġisterjali. Però tenna li mhuwiex aċċettabbli li xi ħadd imur fuq il-midja soċjali u jitfattajn fuq il-governanza tajba ta' dan il-Gvern b'allegazzjonijiet infondati. Il-persuni l-oħra li qegħdin ħarsu jgħidu jien għandi vokazzjoni li nkun ta' servizz għal dan il-pajjiż fil-qasam politiku, dik it-tip ta' politika din nofrulhom, dik it-tip ta' politika li taqtalek il-qtieħ il-qalb, iddaħħallek il-qtieħ il-qalb milli tipparteċipa fiha. Iva rrid politika ta' skrutinju, iva rrid politika li kull fejn hemm xi ħaġa li m'għandix missewwa l-awtoritajiet investigattivi u ġudizzjarji tagħna ikollhom l-għodod u r-riżorsi kollha biex jaġixxu dwarha u dak tajnihom. Imma mbagħad fej kollok politika ta' tfil ta' tajle. Mistoqsi dwar il-konferenza ġenerali li tibda b'votazzjoni fit-13 u l-14 ta' Settembru, il-Prim Ministru nnota l-attiviżmu b'saħħtu fil-Partit Laburista fejn bosta nistress u l-qudiem għall-fiduċja tad-delegati biex iservu fl-Amministrazzjoni u l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru temm jgħid li fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali fil-15 ta' Settembru se nkomplu nagħtu sinjal qawwi ta' Gvern li jrid ikompli implementa l-Manifest Malta Flimkien u bih jindirizza l-prijoritajiet ta' kulħadd.